chans li niltaqgħu flimkien, nħossni li l-ħajti ta' dan żgur kontien. Għalkemm tistennewni intu li tnażar, nsibkom reqdin meta nasal id-dar. Mabud ġewwa morsa, imżolli ninħal, qed naħdem is-sejjed jgħiduli dan xbar. Nixtieq li nagħtikom l-isbaħ u l-aħjar, il-prezz li nħallas ma nkun qatt id-dar. U ngerger li inti ma tifhimx, ngħid ma tapprezzanix. Għalfejn jekk jien ma narakom qatt, naħleflek lil dejn u nidi m'hemm ħadd. Irrid li mill-qalb jien nissodisfak, nagħtik kull ma trid, kuntenta narak. Għalfejn ta' kemm ma tajtekx il-ħin, għalfejn li ma gawdinniex il-xulxin. Għalkemm int tixtieq li nkunu flimkien, bilkemm sibtek xans ta' sija żmien. Tbagħti li nkwitaw liedna fil-mart, għalluna ma ssibx ma nkun qatt id-dar. U rodek idur inti fl-aħħar ċedejt, ħassejtek imbogħod u għadek kemm bkejt. Użajt li ntilfek u għadem dunajt, x'kien tassew li jiswa u tilfu bżajt. Illum qed nitolbok taħfir li jekk trid, u nwedek li nkunu kuntenti minn ġdid. Nittama kemm kont jien ibla illum, din ħajti kien spiċċat. Għalfejn li ma' xogħol jien lilek tradejt, għalkemm f'moħħi tkun lilek qatt ma nsejt li għamilt għalik u urid nażar biex dejjem nagħtik l-aqwa u l-aħjar. Naħleflek millum insewwi l-iżbal, insib aktar ħin għalik u mat-tfal. Skużani għalkemm kont dejjem ġenwin, kont materjalist u ma tajtekx ħin. Lilek tant xi ħadd li nħobb fuq kulħadd. Għal ftit ta' mejt insejn, illum jien għal miegħek ma jsomni xejn. U naħlef li nsib ħin għalina tnejn, u lil dawn u lied narrabu flimkien, ma jistax ikun imqassija żmien. Nixtieq li nagħtikom l-isbaħ u l-aħjar, il-prezz li nħallas ma nkun qatt id-dar. U ngerger li inti ma tifhimx, ngħid ma tapprezzanix. Għalfejn jekk jien ma narakom qatt, naħleflek lil dejn u nidi m'hemm ħadd. Irrid li mill-qalb jien nissodisfak, nagħtik kull ma trid, kuntenta narak. U rodek idur inti fl-aħħar ċedejt, ħassejtek imbogħod u għadek kemm bkejt. Użajt li ntilfek u għadem dunajt, x'kien tassew li jiswa u tilfu bżajt. Illum qed nitolbok taħfir li jekk trid, u nwedek li nkunu kuntenti minn ġdid. Nittama kemm kont jien ibla illum, din ħajti kien spiċċat. Għalfejn ta' kemm ma tajtekx il-ħin, għalfejn li ma gawdinniex il-xulxin. Għalkemm int tixtieq li nkunu flimkien, bilkemm sibtek xans
sibx ma nkun għattidar. Filli ma xol jemlilek radejt għal-kef moħħin tkun lilek għat ma sejt li għamil dani u urit nazar biex dejjem natik l-aqwa u l-aħjar naħliflek mill-lum insewi l-izbal insib aktar ħin għalik u matfall skużani għal-kem kon dejjem ġenwin kon materialist u ma tajtek xejn. ċans li niltaqgħu flimkien nħossni li l-ħajti ta' dan żgur kontien għalkemm tistennewni intu li tnasar nsibkom reqdin meta nasal id-dar mabud ġewwa morsa imsolli ninħal qed naħdem is-sejjed jgħidu